F'dawn il-jiem qed ikompli l-proċess ta' tiġdid fil-Partit Nazzjonalista anke kif mitlub fl-istatut il-ġdid tal-partit. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat kienu eletti l-kumitati l-ġodda tal-Ferat fil-waqt li matul Jannar se jkunu eletti l-kumitati sezzjonali. Manet News, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Hamid Dimek qal li hu sodisfattu kburi bil-mod kif il-partit qed tkun xprunat minn dan il-proċess ta' tiġdid. Dan fil-waqt li l-ħamis, il-Kumitat Eżekuttiv se jkun qed jivvota biex jażel żewġ uffiċjali ġodda li kienu introdotti fl-istatut aġġornat. L-ewwel kariga dik ta' President għad-Dialogu Soċjali. Dak li qiegħed jikkoordina kif il-partit iżomm il-kuntatt mad-dinja tal-negozju, mad-dinja tal-NGOs, mas-soċjetà ċivili kollha, il-preżenza tal-partit lilin mill-partit. Fil-waqt li l-kariga l-oħra dik ta' President għal riċerka politika. Partit politiku għandu bżonn il-ħin kollu min qiegħed jagħmel riċerka, x'qiegħed jiġri fuq oqsma differenti, x'qiegħed jiġri li għandu jiggwidana fil-formulazzjoni tal-policy tagħna. Il-persuni nominati huma l-imprenditur Ivan J. Bartolo u l-avukat Martina Karwana rispettivament. Is-Segretarju Ġenerali spjega li malli jkunu approvati dawn iż-żewġ uffiċjali se jkunu qed jiffurmaw parti mit-tim ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista.